Hemm miktub. Programm ta' tagħlim Bibliku imwassal lilkom il-Komunità Malta Messjanika. Il-kellim tal-lum Martin Stivala. Bħal dejjem insemmilkom ħbib tiegħi u nfakkarkom li qed tisimgħu il-programm hemm miktub imwassal lilkom mill-Komunità Malta Messjanika bl-għajnuna tal-ħbieb u l-benefatturi. U infakkarkom li qegħdin nitkellmu fuq l-eżilju li wasal biex jintemm eżilju ta' 2730 sena u rajna fl-aħħar programm li dana l-eżilju spiċċa x'imkien bejn is-sena 1996 u s-sena 2008. Perjodu ta' 12-il sena li x'imkien fihom daw 12-il sena spiċċa dana l-eżilju u allura Alla qed jerġa' jsejjaħ issa il-poplu tiegħu in-naċ il-mitlufa li għalihom ġie Jaxua u bħalma tgħidilna l-kelma dawk li jisimgħu leħnu, dawk li jafuh jisimgħu leħnu. U dawk li jisimgħu leħnu qed iduru lejhu għalhekk qed naraw ħafna hekk imsejħa Kristjani li illum qegħdin jarfu l-verità qed jindunaw li fil-knejjes li jattendu qed jitalmu nofs il-verità u qed jitħalla biċċa importanti mill-verità barra u din hija l-verità. Il-verità hija li l-poplu talla inferrex mad-dinja kollha Alla qed isejjaħlu biex jerġa' lura u jerġa' jibda jqimu u jadorah bħalma kienu jadoraw Abraham, Isaac u Ġakob f'kelma waħda jemmnu li Jaxua huwa s-Sit u s-Salvatur tagħhom li huwa il-Messija u għaldaqstant għax nemmnu hekk nażlu li nimxu wara l-10 kmandamenti tiegħu. Illum biex inkomplu l-programm tagħna ħanaraw xi tgħid il-profezija li Efraim kellu jwettaq waqt li qiegħed fl-eżilju. Illa biex inkunu nafu min wettaq din il-profezija rridu naraw min għamel dak li Alla qal li kellu jsir hekk hux il-tribu ta' Efraim jew kellha l-tribu ta' Ġuda. U l-isser nagħmlu f'dan il-programm bħal mettilkom fl-aħħar wieħed araw li jkollkom il-Bibja jew fejn tikdbu għax se jkollna ħafna skritturi x'niddiskutu issa. Li ħanagħmlu f'dan il-programm huwa li ser nanalizzaw żewġ gruppi ta' nies li jħobbu lil Mulej, li jħobbu lill-Alla ta' Iżrael. Il-mistoqsija hija di li huma dawk iż-żewġ gruppi li llum iħobbu lil Mulej lill-Alla ta' Iżrael. U r-risposta hija id-dar ta' Ġuda u l-Kristjani. Il-fatt li d-dar ta' Ġuda għada sal-lum ma temminx li Jaxua u għal-Messija ma jfissirx li lill-Alla ma jħobbuhx. Anzi huwa pjuttost għax jibżaw li jmorru kontrih li s'issa għadhom ma fettħux għajnejhom. Tant kemm iħobbuh. Min-naħa l-oħra mbagħad hemm il-grupp tal-Kristjani. Dawn huma ż-żewġ gruppi li ħanitkellmu fuqhom. Wieħed minn daw iż-żewġ gruppi, il-Kristjani qed ngħidu li huwa id-dar ta' Iżrael, dak li issa konna qed insejħulu Efraim jew nkella nirreferu għalih anke x'imkien bħala is-saltna tan-naħa ta' fuq. Dan il-grupp ġie inferrex mad-dinja kollha il għaliex ma kienx qed jimxi mal-kelma ta' Alla, mal-liġi ta' Alla. U biex naslu għal xi tajt il-profezija ta' Efraim irridu bil-fors naraw xi jgħid il-profeta Ħosea. Għaliex Ħosea? Għax il-ktieb tal-profeta Ħosea huwa ktieb miktub esklusivament għas-saltna tan-naħa ta' fuq, għat-tribu ta' Efraim, għall-10 tribujiet ta' Iżrael. Allura ejja ħalli naraw li ma dar wettqet il-profezija f'dan il-ktieb għax id-dar li wettqet il-profezziji li hemm fil-ktieb ta' Ħosea hija dik illi Alla qed jitkellem fuqha li marret fl-eżilju ta' 2730 sena u issa qed jerġa' jsejħilha lura. U fil-ktieb ta' Ħosea t-tieni kapitlu vers 13 jgħidilna hekk. Qed jitkellem Alla fuq dak il-poplu li kien se jitfa' fl-eżilju u meta se jitfgħu fl-eżilju Alla qed jgħid permezz ta' Ħosea u ntemm il-ferħ kollu tagħha, il-festi, il-qamar ġdid, is-sibtijiet u l-btajjel kollha tagħha. Il-Mulej qed jgħid dawk se jwaqqafhomla. Għajdu li intom min huwa dak il-grupp ta' nies fid-dinja llum li
iħobb l-Alla tal-Iżrael imma tilef milli jżomm is-Sibt Qaddis li m'għadux jiċċelebra il-festi tal-mulej u l-qamal ġdid u jiekol ikel maħmuġ. Minu dan il-poplu? Ma ninsawx qedtilkom fi programm ieħor illi id-dar ta' Ġuda hija id-dar illi sal-lum għada qed tippreserva il-festi tal-mulej, is-Sibt Qaddis u l-qamal ġdid. U għadhom sal-lum iħarsuhom u jżommuhom grazzi għalihom li aħna għandna l-patrimonju tagħna preservat. Min għandaw irridu nġibuh it-tagħlim tagħna, mela jekk daw in-nies id-dar ta' Ġuda għad għandhom daw l-affarijiet, mela din il-profezija mhijiex qed titkellem għalihom, allura jifdal biss grupp wieħed. Il-grupp li qed insejħulu il-Kristjani. Illa li għax minnaħa l-oħra il-Kristjani għalkemm iħobbu l-Alla ta' Iżrael, imma ma baqgħux iżommu s-Sibt Qaddis, ma baqgħux iżommu il-festi tal-mulej. Fil-fatt għall-Kristjani dawn huma miżmuma bħala xi ħaġa għad-dar ta' Ġuda biss. Meta titkellem mal-Kristjanu tgħidulhom ma aħna suppost nżommu s-Sibt Qaddis u l-festi tal-mulej, jgħidulek le dawk issa d-dar ta' Ġuda biss qegħdin. U mhumiex neċessarjament għall-Kristjani. U x'ikunu qed jagħmlu meta jkunu qed jgħidu hekk, ikunu qed iwettqu dik il-profezija li Alla stess qal li kien ser jiġri. Ejja ħanaraw f'Ħosea kapitlu 8 vers 12 din id-darba x'jgħidilna. Araw Alla x'qed jgħid fuq dan il-poplu li huwa mferrex mad-dinja kollha li jemmen f'Jaxua l-Messija imma ma jemminx li l-liġi tal-Alla hija liħ. Arawha. Kieku kelli niktiblu bl-eluf il-liġijiet tiegħi kieku jqishom liġijiet tal-barranin. X'jiġifieri x'qed jgħid hawnhekk Alla għal dan il-poplu. Fil-fatt jiena mbagħad mort infittex verżjoni differenti tal-Malti f'Bibja oħra, illa li x'in għandi ħafna verżjonijiet differenti bil-Malti biex inkun nista' nfittex u nistudja, u meta fittixt da il-vers Ħosea 8 vers 12 f'Bibja differenti, il-vers jgħid hekk. Għalkemm jien niktiblu 10,000 praċett tal-liġi tiegħi, huma jkunu konsidrati bħala ħaġa li hu m'għandux x'jaqsam magħha. Mela Alla qed jgħid illi dan il-poplu mferrex mad-dinja kollha għalkemm jemmen f'Jaxua, anke jekk inti 10,000 liġi minn tiegħi huwa xorta jaqpa' jgħid isma' dawk għall-poplu ta' Ġuda qegħdin mhux għalina. Qed taraw il-profezija kemm kbira kemm sabiħa. Kif nafu li Alla qed jitkellem għal daw l-10 tidjar inferxin mad-dinja kollha u li llum huma il-poplu Kristjan. Li huma dawk in-nies illum fid-dinja li jħobbu l-Alla ta' Iżrael imma jgħidu li l-liġi ma dixtott, il-liġi hija xi ħaġa stramba, li hija xi ħaġa tal-barranin mhux tagħna. Il-Kristjani għadhom mhux qed jarfu li barra li jimxu ma' Jaxua għax jħobbu l-Jaxua għax jażlu li jimxu warajh, iridu jimxu mal-liġi tal-Alla. Illa li Alla qal. Jaxua stess għalilna imxu warajja. Biex timxi wara Jaxua, timxi kif Jaxua mexa u Jaxua dejjem mexa mat-Tora mal-liġi tal-Alla. Imma daw in-nies qed jgħidu isma' il-liġi ma ġixtot. Għalhekk Jaxua stess bat id-dixxipli tiegħu għannaċ il-mitlufa u għallhom morru biss għannaċ il-mitlufa ta' Iżrael. U x'marru biex waslulhom? Innaċ il-mitlufa issa jafu b'Jaxua, mela ma marrux biex waslulhom il-Jaxua, marru biex waslulhom il-indiema erġgħu lura ħattobdu il-liġi ta' Alla bħalma għandna ngħidulkom mill-ewwel programm f'din is-sensiela. Imma kif qed taraw, Alla stess qed jgħid jekk intihom il-liġi tiegħi llum ukoll jgħidu dik mhux għalina dik għall-barrani. U bħalma diġà semmejna hija id-dar ta' Ġuda li qed tippreserva t-Tora. U għadhom jibżgħu għaliha sal-lum, kontinwament jibżgħu għaliha, kontinwament jistudjawha. Sal-lum għadhom jieħdu ħsiebha din it-Tora, dina l-liġi tal-Alla, l-istruzzjonijiet ta' kif il-mulej għalilna biex nimxu miegħu. Huma l-Kristjani li jgħidu li l-liġi ma tixtott, eżatt kif profetizza Alla permezz ta' Ħosea.
Għalhekk l-orakli tal-Mulej ingħataw lid-dar ta' Ġuda u ma ngħatawx il xi ħadd ġol-Ewropa jew inkella ġol-Amerika. L-orakli tal-Mulej ma ngħatawx il-Benny Hinn jew il-Kenneth Hagin jew il-Joel Smeyer jew il-Creflo Dollar jew il-Joel Osteen. Araw xi tgħid il-kelma t'Alla fuq dan. Iftħu l-Bibja tagħkom fil-ktieb ta' Iżajija it-tieni kapitlu, vers 3. U wara x'jgħid il-Mulej? Kottra ta' popli qed jiġu u jgħidu ħalli mmorru u nitilgħu fuq l-għolja tal-Mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakobb biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu għax minn Zion joħroġ it-talim u l-kelma tal-Mulej minn Ġerusalemm. Mela il-kelma tal-Mulej minn Ġerusalemm tittoħroġ minn hemm jgħix ġo Ġerusalemm it-tribù ta' Ġuda. Dawk irridu jgħallmulna il-kelma t'Alla. Hemm qiegħda id-dar t'Alla u fuq dinha id-dar t'Alla ta' Ġakobb għandna studju interessanti ħafna illi huwa marbut ukoll ma' min huma Manesse u min huwa Efraim, ma ninsewx illi Ġakobb kien il-bniedem li semma l-post fejn jissara ma' l-anġlu u semmih Betel, id-dar t'Alla ġifieri. Għaliex għax id-dar t'Alla qiegħda fejn qiegħda ġewwa Ġerusalemm. Ejja ħanaraw x'jgħid Alla permezz ta' Zakkarija. Il-profeta Zakkarija li hu meqjus bħala profeta żgħir, imma rax waħda tajba ħajfaqqana taħt iċ-ċinturin ngħidulu aħna, Zakkarija kapitlu 8 vers 23. Dan jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti f'dawk il-jiem qed jitkellem fuq il-jiem meta l-poplu ġej lura ħbib tiegħi. F'dawk il-jiem 10 il-ġiel mill-ilsna kollha tal-ġnus, jiġifieri dawk imferxin mad-dinja kollha, jaqbdu ludi u jżommuh minn tarf il-libsa tiegħu u jgħidulu ħaniġu magħkom għaliex smajna li Alla magħkom. Ma min se jaqbdu? Mal-Lut. Min huma l-Lut? X'għadna li huma l-Lut? Il-Lut huma dawk in-nies li qasmu minn Mesopotamja għall-Art Imwiegħda dawk in-nies li telqu il-Babilonja, telqu it-taħwit, it-talim imħawwat u qarriq tal-bniedem, qasmu n-naħa l-oħra u qed jimxu mal-kelma t'Alla. Mhux ta' b'xejn Alla qiegħed magħhom dawn in-nies. Dawn huma Lut ukoll anke mid-dar ta' Ġuda li issa emnu f'Jaxua. Allura qed naraw nies mid-dar ta' Ġuda u nies Kristjani illi jemnu f'Jaxua, jemnu fil-liġi t'Alla, illi nies minn madwar id-dinja kollha qed jaqbdu ma' ħwejġhom u qed jgħidulhom ħaniġu magħkom u għallmuna l-kelma tal-Mulej għax Alla qiegħed magħkom. Minn Ġerusalemm ħirġa l-kelma tal-Mulej ħbib tiegħi, minn l-ebda pajjiż ieħor fid-dinja. Ħalli nkomplu naraw xi tgħid il-profezija fuq is-saltna tan-naħa ta' fuq ta' Iżrael. Skont il-ktieb ta' Ħosea, tinsewx illi Ħosea huwa dak il-profeta illi Alla autorizza biex jitkellem f'ismu kontra id-dar ta' Iżrael, dik id-dar li kienet tiġi inferxa mad-dinja kollha minħabba d-nubita. Ħosea kapitlu 9 vers 3. Ma jaqbgħux jagħmlu fart il-Mulej, imma Efraim jerġa' jmur lejn l-Eġittu u ikel imniġġes jiekol fl-Asarija. Kif nafu li qed jitkellem fuq il-Kristjani daw in-nies inferxa mad-dinja kollha l-ewwel nett qed jgħidilna li t-tribù ta' Efraim se jerġa' jmur l-Eġittu u l-Eġittu dejjem kien relatat mad-Dnub, jiġifieri qed jgħid dan il-poplu se jmur fid-dinja u waqt li jkun fid-dinja ser jaqa' fid-Dnub, se jerġa' jibda jqim għall-lat folot u jiekol ikel imniġġes fl-Asarija. Tinsewx id-dar ta' Ġuda qatt ma kielu laħam maħmuġ fl-Assirja. Għaliex? Għax id-dar ta' Ġuda ittieħdet fl-eżilju fil-Babilonja u mhux fl-Assirja. Id-dar ta' Ġuda qatt ma telqet il-liġi t'Alla imma baqgħu iżommu l-kmandamenti inkluż li ma jiklux laħam maħmux li tiegħi. U dawk kollha li bħali
mortu Iżrael xi darba tafu li ċertu laħam m'intix ħassibu fuq l-imwejjed tal-ikel imkien ġewwa Iżrael. Sakemm ma tmurx għand xi ħadd li huwa pagan u ma jemminx balla, imma f'Iżrael ġenerali anke tkun ġo lukanda m'intix ħassib ikel laħam maħmuġ, mhumiex se jtuk perżut, mhumiex se jtuk bacon, mhumiex ħajtuk majjar, mhumiex ħajtuk fnik, mhumiex ħajtuk laħam ta' żiemel. Dak li Alla qal wallaħam maħmuġ jiklux mhuwiex ħajtulek ġewwa Iżrael għaliex għax it-tribu ta' Ġuda għadu sal-lum iħares l-orakli il-kelma tal-Mulej. Min-naħa l-oħra, il-Kristjani għadhom sal-lum stess minn fuq il-pulpti tagħhom jalmu li illum nistgħu nieklu kollox, inkluż dak il-laħam li Alla jsejjaħlu maħmuġ u anke jgħalmu li l-liġi tal-Alla m'għadix tapplika. Qed taraw kif din il-profezija ma titkellimx fuq id-dar ta' Ġuda, imma titkellem fuq it-tribu ta' Efraim. Dak it-tribu li ġie mferrex mad-dinja kollha illi bħalma qed naraw illum huma Kristjani. Ma baqgħux pagani, kienu saru pagani imma mbagħad skoprow il-Jaxua u qed jemmnu f'Jaxua. Imma wafqu hemm. U ma jridux għadhom jaċċettaw illi għax inti timxi wara Jaxua issa titiżżomm il-liġi tal-Alla, il-kelma tal-Mulej. Imma bħalma profetizza Eżekjel fuq il-ħobs imniġġes u Ħosea fuq il-laħam maħmuġ fost in-nazzjonijiet, permezz tal-misteru tal-milja tal-ġentili huma l-Kristjani li qed iwettqu din il-profezija li titkellem fuq is-saltna tan-naħa ta' fuq u mhux id-dar ta' Ġuda. Meta qed naraw il-Kristjani jagħmlu dak li ddikjaraw li ħajġri kemm Iżajja u kemm Ħosea, bil-forsi konna naslu biex ngħidu illi daw qed iwettqu dak il-misteru il-milja tal-ġentili. Saru ġentili issa. Imma qed naraw li issa li beda l-qawmi spiritwali in-nies huma ġejjin lura. Alla qiegħed isejħilhom lura lejn l-art imqazza, lejn l-art imweda. Araw xi jgħid aktar Ħosea fuq il-ġentili, fuq il-Kristjani. U inkomplu dak li qed jgħid Ħosea il-profeta f'kapitlu 7 vers 8. Efraim mal-ġnus jitħallat. Efraim bħal ftira mhux imqalba. Mela qed jgħidilna Ħosea illi l-poplu ta' Efraim dik id-dar tas-saltna tan-naħa ta' fuq ħadd titħallat mal-ġnus. U x'qalilna Alla li ser jiġri minn daw il-poplu wara li tħalltu mal-ġnus, mal-pagani ġifieri, allura issa ninżlu Ħosea kapitlu 9 vers 17 fejn Alla jgħid hekk: ikeċċihom Alla tiegħi għax ma semgħux minnu u jkunu jiġġerrew fost il-ġnus. Qed taraw il-profezija ta' daw in-nies li Alla kkeċċa minn ġol-art imweda illa għaliex ma kinux qed iqmuh kif suppost u qed jipprofetizza li dawn in-nies issa ħajkunu imferxa fost in-nazzjonijiet mad-dinja kollha. Tinsewx li Ħosea huwa profeta għal 10 tribujiet li jiffurmaw id-dar ta' Iżrael, mhux qed jitkellem fuq id-dar ta' Ġuda. Jekk il-Kristjani huma n-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael, allura dawn qed iwettqu li tajt il-profezija li tajt li kellhom jiġu mferxa mad-dinja kollha eżatt kif profetizza Ħosea. U kif hemm miktub f'Ġenesi kapitlu 48 vers 19 u f'Rumani 11:25. Dawk li jsejħu lilhom infushom Kristjani qegħdin iwettqu din il-profezija. Fil-profezija li ħanitkellmu issa ser inkomplu naraw illi daw il-profeziji jappartjenu kollha għal Iżrael, jiġifieri għal 10 tribujiet ta' Efraim. Dawk li llum isejħu lilhom infushom Kristjani u mhux għad-dar ta' Ġuda. Dejjem ftakru x'qed ngħidu, id-dar ta' Ġuda baqgħet ġo Iżrael. Din il-profeziji, daw il-ħafna profeziji li qed insemmu huma dawk it-tribujiet li huma imxerda mad-dinja kollha. U li dak illum il-Mulej qed isejjaħ lura biex jarfuh, biex jimxu fi triqatu. Ejja ħalli inkomplu naraw.
Għal darba oħra ser naraw kif Efraim ġie mferrex u mħarlat mal-pagani. U dan wassal biex intilfet l-identità ta' Iżraeliti veru. Intilfu biss jafu li daw jistgħu jkunu id-dem tagħhom Iżraelit, biss jgħidilhom minn moħħhom illi xi ħadd fl-arbru tar-razza antik ġej minn xi tribu wieħed minn dawn l-10 tribujiet li ġew inferxa mad-dinja. U għaldaqstant allura demmhom huwa Iżraelit. Bħalma dejjem ngħidu jekk inti m'intix Iżraelit bid-dem Alla permezz tal-mowta ta' Jaxua fuq l-għoda tas-salib mieta lilna fetħilna it-triq biex jekk maħniex Iżrael bid-dem inkunu Iżrael spiritwali kif jgħid Pawlu ġejna imlaqma. Ejja allura ħanaraw x'jgħid il-profezija rigward dan il-poplu li issa tilef l-identità tiegħu u nkomplu għaddejjin fil-ktieb ta' Ħosea illi immorru fil-kapitlu 8 vers 8 u jaqra hekk Ħosea kapitlu 8 vers 8 jgħidilna hekk. Iżrael imbela. Issa qegħdin fost il-ġnus bħal biċċa tamir bla ħajr. Jiġifieri dak li suppost huma Iżrael issa il-fatt li huma mħalta qalb il-ġnus ma xejn, ma jistgħux jagħmlu dak li suppost jagħmlu, ma jistgħux jadoraw l-Alla kif suppost jadoraw l-Alla. Għaliex bħalma konna dejjem qed ngħidu nibqgħu ngħidu issa ġew imħalta mad-dinja tħalltu biżwiġijiet insew l-Alla ta' Abraham ta' Iżak u ta' Ġakob u qed jadoraw Alla tfolozz biex minn għalihom qegħdin jadoraw lill-Alla ta' Abraham ta' Iżak u ta' Ġakob. Bħalma dejjem ġara dina ġrat minn dejjem min taħt il-muntanja Sinaj, waqt li Alla qed jagħti l-kmandamenti lil Mosè, il-poplu qed jadura suppost lill-Alla li ħarġu mill-Eġittu imma taħt forma ta' oġol ta' beb. U dejjem baqgħu jagħmlu dawn l-10 tribujiet, dejjem baqgħu jaduraw l-Alla b'modi ħżiena u hekk għadhom jagħmlu sal-lum inferxin mad-dinja kollha. Minn għalihom qed jaduraw l-Alla il-Kreatur, l-Alla l-awtur tal-Bibja, mentri fil-fatt bil-modi tagħhom qed jaduraw allat pagani. U din hija serja, din mhix xi tad-daħq. Illa li il-moment li inti qed tadura allat pagani allura issa inti qed tgħix fid-idolatrija. Dik l-istess idolatrija li Alla jgħidilna fit-tieni kmandament biex ma nagħmlux. Ħosea kapitlu 8 vers 8 qed naraw x'kellu jiġri mid-dar ta' Iżrael. Kienu ser jinbelaw imħalta mal-pagani u allura qed iwettqu il-famuża profezija li nsibu fil-ktieb tal-Ġenesi fejn isiru il-milja tal-ġentili. Taħsbu intom li dan is-sempliċi vers fil-ktieb tal-Ġenesi issa ngħidulkom li kien se jseħħ hekk fi ftit snin. Ejja naraw xejn dan il-famuż vers. U se mmorru fl-istorja fej Ġakob qiegħed ibierek it-tfal ta' Giuseppi, il-Manesse u l-Efraim u poġġa idejh il-leminija fuq Efraim u poġġa idejh ix-xellugija fuq Manesse. U Giuseppe qallu le pa mhux hekk bil-maqlub qallu le ibni naf x'qed nagħmel. Ara x'qallu Ġakob lil Giuseppi f'Ġenesi kapitlu 48 versi 19. Imma missieru ma rridx qallu naf ibni, imma naf ukoll li qed ikun ġens u jkun kbir ukoll. Naf ukoll li ħuh iż-żgħir qed ikun akbar minnu u n-nisel tiegħu ikun milja ta' ġnus. Iż-żgħir se jkun ikbar mill-kbir u se jkun milja ta' ġnus. Hawnhekk diġà qed naraw il-profezija fejn qed jgħidilna li dan il-poplu kien ser jinqasam. U biex issir din il-qasma, biex isseħħ din il-profezija, ħadet eluf ta' snin, proċess li ħa eluf ta' snin. Din il-profezija fuq hekk qed titkellem fuq poplu diżubbidjenti li kellu jinqasam u jsir żewġ saltniet. Waħda minn dawn iż-żewġ saltniet kellha titħallat mal-pagani u titlef il-patrimonju tagħha sakemm Alla jerġa' jonfoħ fuqhom itihom in-nifs u allura issa bħal dak
l-għada f'Eżekjel kapitlu 73 jerġgħu jieħdu il-ħajja. U Ħosea kapitlu 13 vers 12 ikompli jaqra hekk. Mistur il-ħażen ta' Efraim, merfuħ id-dnub tiegħu. U dan għal-vers qed jerġa' jurina l-darba oħra kif propju qed jipponta lejn dawk li jsejħu lilhom infushom Kristjani bħalma nsejħu aħna ta' Malta Messjanika, imma huma dawk li wettqu din il-profezija. Huma marbuta mal-pagani u d-dnub tagħhom moħbi. U dak li qed iseħħ bħalissa dak li ngħidulkom mill-ewwel programm f'din is-sensiela, Alla qed isejjaħ il daw il-Kristjani u qed jgħidulhom oħorġu minna dik il-Babilonja. Teqbawx tissimgħu dak it-tagħlim qarrieq, issimgħu il-kelma talla biss. Fuq dan kellmukom ukoll li xi-ktib tal-Ekklesjastiċi jgħidilna li l-qari ta' ħafna kotba jgħejji r-ruħ, illa li xjejji r-ruħ, illa li tisma' x'kiteb wieħed u tisma' x'kiteb ieħor u ma jaqblux. Tisma' x'kiteb dak l-awtur kontra l-awtur ieħor u qed jargumentaw fil-kotba tagħhom kontra xulxin. Il-min ħataqbad temmen. U dawn huma nies illi studjaw marru l-universitajiet, studjaw f'universitajiet kbar mad-dinja kollha għal ma raġuni biex jaħawdu l-imħuħ tal-poplu. Għaliex jekk inti tistudja l-kelma tal-Alla u mhux il-kelma tal-bniedem, qed taraw kif il-kelma tal-Alla titkellem waħedha, il-Bibja tinterpreta il-Bibja. Kif nafu li dana il-vers Ħosea 13 vers 12 jipponta lejn il-Kristjani? Qed jgħidilna mistur il-ħażen ta' Efraim merfuħ id-dnub tiegħu, aqqas biss jafu li qed jagħmlu ħażin u aqqas jafu. Illa għaliex, illa inti ma tistax tara d-dnub tiegħek jekk inti ma tafx li qed tagħmel ħażin. U l-fatt li ma tafx li qed tagħmel ħażin, allura ma tistax tindemm il-ħażin li qed tagħmel. U hawnhekk fejn tidħol il-problema. Illa għaliex l-iskop finali, l-iskop aħħari huwa li aħna nindmu u nduru lejn il-mulej. U nerġgħu nqiemu l-mulej bħalma kien jimuh Abram, Iżak u Ġakob. Għalhekk qed ngħidulkom li l-Kristjani ma jistgħux jaraw dnubhom meta qegħdin jiċċelebraw festi u ritwali pagani illi wirtu mingħand il-Knisja Kattolika li ħarġu minnha, tinsewx il-Knisja li Kattolika li l-Bibja sejħilha prostituti, dawk li ħarġu minnha huma prostituti illa għaliex għalkemm jgħidu li mhumiex Kattoliċi, imma xorta għadhom qed jiċċelebraw festi pagani magħmula mill-Knisja Kattolika. U sakemm jirrealizzaw dan id-dnub ma jistgħux jinmu, jekk mhux se jirrealizzaw dak li qed jagħmlu qatt ma jistgħu jindmu minn dnubhom u allura qatt ma jistgħu jiġu biex iqimu lil Alla skont kif Alla stess qed jgħidilna fil-kelma tiegħu billi nżommu s-Sibt Qaddis, billi niċċelebraw il-festi tal-mulej, hemm 7 festi kellimnikom fuqhom daw il-festi. 7 festi li qal dawn huma l-festi tiegħi. Imma il-Knisja illum dana l-10 tribujiet inferxa mad-dinja kollha qed jgħidulna le tagħlok m'għandniex għalfejn niċċelebrawhom, ejja nżommu l-miliet li kien ivvinta Kostantinu, ejja nżommu l-Easter li kien ivvinta Kostantinu, ejja nżommu l-Ġimgħa Kbira li kien ivvinta Kostantinu, ejja niċċelebraw San Valentinu li kien qalilna bih Kostantinu, imma il-festi tagħna dawk ma jeżistux. Ħbib tiegħi fil-programm li jmiss ħanamlu summary ta' dak kollu li rajna, nerġgħu nipprovaw fil-ħin li jkollna ngħaddu reviżjoni tat-tagħlim kollu bħalma ngħidu bl-Ingliż in a nutshell fil-qosor sabiex ikonna l-istampa ċara ta' fuq ix tkellimna u allura daqstant inkunu fimna nispera dak il-messaġġ illi qed iwasslu daw il-programmi li qed nagħmlu fuq dan it-tagħlim. Sakemm nerġa' niltaqa' magħkom fi programm ieħor ħbib tiegħi insellmilkom u bħal dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem imma oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bl-għajnuna ta' ħbieb u benefatturi tal-Komunità Messjanik Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru s-sit elettroniku messjanikmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messjanik Malta.